l-ewwel ħaġa fqajt nidħak dik żgur. Apparti li jiena naf il-ġess kif ukoll il-Tizzjana ma b'sarx li ħankun waħda mill-dawk li ħajpparteċipaw fis-sfin. Kont naf x'inhu l-programmi ma kellix idea li ħankun parti minnhom dik żgur. Waħda minn affarijiet li tfakkret is-sabba hija karnival hija fun, hija allegrija. Inti bħala persuna nkollu titħaq, nkollu with a smiling face, allura you fit in perfectly and you're doing quite well li meta tqis illi n-naftit sigħat nippruvaw. Somebody call now! Kallu fuq is-sfin, jekk inti titla' u timpruvja, ikollok commitment. Ma tistax illi bil-ħin ftit ħin li nkunu qed inqattaw flimkien tippretendi li ħadd tagħmel mirakli. Il-mirakli ma jsirux. Il-mirakli kif tagħmelhom inti. Nkun naf x'in nagħmel li ma nieħu żbalji dik żgur. Dik żgur. U fl-aħħar mill-aħħar kif semmejt issa li inkompli niklikja mal-partner kemm jiena ma nħawwaġġ lilu jew ma nitmiżġa xulxin, ma fl-aħħar mill-aħħar qed baqa' li ftit oħra għandi ċans nkun nipprova mhux 100% tal-inqas 99 naslu. Din is-sanejt jiena kuntenta ħafna li qiegħda fil-tim ta' showbiz, apparti jekk li jkollok ħajja impenjata u ssib dak il-ħin li fl-aħħar mill-aħħar forsi jiena ma b'sarx li ħanieħu parti f'showbiz u ħanagħmel is-samba, però fl-aħħar mill-aħħar hija ħin ta' rilassament mill-affarijiet li tkun qed taħseb u mbagħad għandek esperjenza xi ħaġa ġdida. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar għandek tim sabiħ qed tkun taf iktar nies xi ħaġa forsi hemm min imur lezzjonijiet ta' sfin. U jien naħseb minn din l-esperjenza qed. Nsib ħin ukoll u nipprova mmur ukoll.